U issa fl-istudio jenaqat magħna l-kap ta' taqsima tal-prevenzjoni tal-infezzjonijiet fl-Isptar Mater Dei, il-Professur Michael Borġ, fejn fiegħu miegħu ħanitkellmu dwar dak li qed iseħħ propju bħalissa l qed nilqak fil-bulettin tal-aħbarijiet illejla, prof, smajna li l-awtoritajiet tas-saħħa qed jgħidu li ż-żieda fl-infezzjonijiet hija għal varjant Ingliż. L qed x'inhu dan il-varjant, kif jinħoloq u nifhem li qed isir lit-testjar dwar il-karatteristiċi ta' dan il-varjant. Iva, mela, meta virus jinfetta ċellula tal-ġisem uman, jifforma 10,000 virus minnu. Għara tistimmaġina mit-ċelluli kollha li jinfetta il-virus tal-COVID kemm il-virus jiġi prodott. Issa, kombinazzjoni ammont żgħir ta' daw il-viruses jistgħu jinbidlu waqt li qed jirreplikaw. U jekk it-tibdila issir b'mod li jkun ta' vantaġġ għall-virus, dak il-virus allura issa huwa iktar effettiv. X'ġara f'daw il-varjanti? Varjanti bħalissa primarjament hemm tlieta, mill-varjant Ingliż, hemm il-varjant ta' Sudafrika u hemm il-varjant tal-Brażil. Daw il-varjanti kollha imbidel ftit dik il-spike protein, dik il-labra li qisha toħroġ mill-virus, dak ir-ritratt li naraw. Eżatt. U hekk sar iktar effettiv biex il-virus jeħel maċ-ċelluli tal-bniedem. Allura huwa iktar infettiv u nistmaw li l-varjant huwa 70% iktar infettiv, jiġifieri jinfetta 70% aħjar milli kien il-virus antik. Għalhekk jinfirex iktar u jinfirex iktar u jmur minn persuna l-oħra b'mod iktar faċli. Issa aħna inti semmejt it-testijiet tagħna jaqbduh il-varjant, jiġifieri t-testijiet ta' rutina dawk li semmejt inti, dawk jaqbduh dejjem u barra minn hekk qegħdin b'mod regolari nittestjaw ammonti sostanzjali ta' pożittivi biex naraw kemm minnhom kienu varjanti. U kif qal il-Deputat Prim Ministru bħalissa qegħdin madwar is-60%. So, mejtinna din l-informazzjoni kollha, kemm tikber ir-responsabilità tagħna l-koll biex nieħdu l-miżuri bħal ngħidu aħna il-ħasil tal-idejn, iż-żamma ta' distanza soċjali u anki l-ilbis tal-maskri, kemm jibqgħu importanti? Ovvjament, jekk inti għandek virus li s'issa tinxteret iktar, ma allura dan nieħdu prekawzjonijiet iktar biex nevitaw li dan jinxteret. Jiġifieri daw li semmejt intom essenzjali, barra minn hekk għandna il-vaċċin. Il-vaċċin mhux se jagħmel effett illum, imma iktar ma jkollna nies li jitlaqmu biżmien, nisperaw mhux fi żmien il-bogħod, allura dan jkun effettiv u l-vaċċini jidher li huma effettivi anki kontra l-varjant biex jagħmlu dak li suppost jagħmel il-vaċċin, li jevita lin-nies jispiċċaw l-isptar jew għal rasqat anke ġolajtiju. U anke min ikun diġà tlaqqam u importanti li jibqa' jieħu dawn il-prekawzjonijiet, importantissimo. Importantissimu, bħalissa għad hemm ir-riċerka għaddejja u għalissa rridu nkomplu naddattaw l-istess prekawzjonijiet għaliex kif qed ngħid jien, l-għan prinċipali tal-vaċċin mhux li jeqret il-virus li ma jistax jinxteret, imma li dak li jkun, speċjalment anzjani, nies vulnerabbli, etc. Ma jsibhomx deboli daqshekk. Ma jispiċċawx l-isptar jekk jieħdu l-infezzjoni. Ġifieri minħabba fekk il-prekawzjonijiet għalissa żgur u probabbilment anke xi ftit fil-futur irridu jkomplu.